Membri tal-fazzjoni ta' Adrian Delija sebħu l-belt iwaħlu banners biex ifakru lil Bernard Grech li qed jirkeb fuq il-karru tal-kap tal-fazzjoni tagħhom. Adrian Delija kien fetaħ il-kawża meta kien kap tal-Partit Nazzjonalista u l-membri tal-grupp parlamentari li eventwalment taħu daqqa ta' siq il-barra kienu ddeċidew li ma jappoġġjawx f'dik il-kawża. Illum kollet jitkellmu dwarha. Il-membri tal-fazzjoni Delija din ma nesewix u l-ħadd filgħodu marru l-belt iwaħlu l-istess banners li meta l-Partit Nazzjonalista kien organizza protest tal-pjetà kienu talbuhom biex ineħħuhom f'mossa li ħolqu tensjoni kbira fil-partit. Bernard Grech ilu jirrepeti li l-gvern irid jiftaħ kawża biex jiġbor lura 400 miljun euro minn Stewart. Dan minkejja li l-gvern diġà ddikjara li l-oppożizzjoni qed tikdeb meta tajt li tħallsu 400 miljun euro lil Stewart Healthcare li tagħhom il-pajjiż ma xejn. Dan għaliex meta Stewart Malta kienet qed tmexxi l-isptarijiet, eluf ta' pazjenti Maltin u Awċin ingħataw is-servizzi minn dawn l-isptarijiet u l-gvern ħallas għalihom bħalma du jħallas illum li ilu xhur li ħal kontroll tal-isptarijiet. L-oppożizzjoni qed tikdeb ukoll meta tajt li l-gvern mu jagħmel xejn biex jekk tħallset xi ħaġa li l-pajjiż ma ħax lura dak li ħallas għalih jiġi rkuprat. Il-gvern Malti diġà għamel il-każ tiegħu f'arbitraġġ internazzjonali fejn qed jagħmel talbiet fl-interess ta' Malta.